Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Temp fuq il-gżejjer Maltin illum kien xi ftit jawwis imsaħħab lilha temperatura 21 grad Celsius m'għamlet l-ebda xita fl-aħħar 24 siegħa, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 174 mm.2. Nagħtu ħares lejn kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba' tim ta' wara. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab, rih mixlok għan nofsinhar forza 2 li jsir forza 3. L-ora temperatura mistennija tkun ta' 20 grad Celsius, l-inqas temperatura 13 grad Celsius, il-temperatura tal-baħar 19 grad Celsius, l-indiċi tal-raġġi UV 3. Il-ħadd, ftit imsaħħab. It-tnejn, ftit imsaħħab. It-tlieta, xemxi bi ftit sħab. L-erba, xemxi bi ftit sħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġiblilkom is-sit elettroniku maltaweather.com. Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.